Il-Bank Ċentrali ta' Malta qed jantiċipa li minkejja l-isfidi internazzjonali, l-ekonomija Maltija se tibqa' waħda reżiljenti matul is-sentejn li ġejjin. Skont l-aħħar tbassir tal-ekonomisti tal-Bank Ċentrali, il-prodott domestiku gross mistenni jikber bi 3.7% din is-sena, bi 3.6% sena d-dieħla u bi 3.8% fl-2028. Il-bank qal li tkabbir ekonomiku se jibqa' xprunat l-aktar mill-konsum privat, sostnut ukoll minn tibdil riċenti fit-taxxa fuq id-dħul. Id-bassir juri wkoll li tkabbir fl-impjiegi għandu jimmodera b'mod gradwali, waqt li r-rata tal-qatt mistennija tibqa' baxxa u tinżel għal madwar 2.9%. Fir-rigward tal-għoli tal-ħajja, il-Bank Ċentrali qed jistenna li l-inflazzjoni titla' l 2.5% din is-sena u tibqa' f'dak il-livell fl-2027 qabel tonqos għal 2.2% fl-2028. Il-Bank Ċentrali qal il-konflitt fil-Lvant Nofsani jista' jwassal għal prezzijiet ogħla ta' prodotti importati, b'mod partikolari tal-ikel u tal-merkanziji. Madankollu wera l-fema li l-miżuri li ħal-gvern biex il-prezzijiet tal-enerġija jinżammu stabbli mistennija jillimitaw l-impatt dirett fuq il-konsumaturi. Id-bassir jindika wkoll titjib fil-qagħda tal-fondi pubbliċi. Jingħad li d-deficit tal-gvern mistenni jonqos b'mod gradwali waqt li d-dejn pubbliku mistenni jinżel għal 44.1% tal-prodott domestiku gross sal-2028. Madankollu l-bank iwissi li l-akbar riski għall-ekonomija Maltija jibqgħu marbuta mal-iżviluppi fil-Lvant Nofsani li jistgħu jolqtu l-kummerċ internazzjonali, it-turiżmu, l-avjazzjoni u l-industrija marittima. Il-bank sostna wkoll li l-akbar riskju għall-inflazzjoni u għaż-żieda aktar qawwija milli mistenni fil-prezzijiet internazzjonali tal-enerġija.